L-art f'San Ġiljan fejn hemm l-Istitut tal-Istudji Turistiċi u fejn se jsir il-proġett ta' City Center kienet stmata b'valuri li huma ferm ikbar minn dawk li jingħataw artijiet oħra fis-snin li moddija. Dan ir-riżultat tal-metodu ta' valutazzjoni ġdid li ntuża u li kien imħaddem mid-ditta ta' fama internazzjonali Deloitte. Għall-art ta' City Center se jitħallsu €2,300 għal kull metru kwadru footprint. B'hekk l-art in kwistjoni se tingħata għal valur ta' €60 miljun għal terminu ta' 99 sena. Jekk inqabblu dan il-proġett ma' oħrajn fl-modi insibu differenzi sostanzjali. Tispikka l-iktar ir-rata ta' kirja l-art għal kull metru kwadru ta' footprint fi Smart City. Il-figura hija madwar 40 ċenteżmu ta' euro. L-art ta' Manuel Island u Tinje ingħatat għal €345 kull metru kwadru footprint. Li kieku l-gvern ta' dakinhar adotta l-istess tip ta' valutazzjoni ta' City Center kien jiġbor €95 miljun oħra. Fil-każ tal-proġett ta' Fort Cambridge, l-art bir-rati ta' gvern preċedenti ingħatat b'55 miljun u 600,000 euro. L-art ivvalutata b'dawn ir-rati l-ġodda kien ikollha valur ta' madwar 82 miljun euro. Fil-każ ta' Penderville fejn l-art dak iż-żmien ġiet stmata b'24 miljun u 700,000 euro, bir-rati l-ġodda kienet tiġi tiswa madwar 90 miljun euro. Kunċett ġdid li daħal ukoll f'dan il-mekkaniżmu jipprovdi li jekk meta jiġu approvati l-pjanti finali tal-proġett ikun hemm żona ta' żvilupp iktar minn dak li kien il-mudell maħsub u li nħadmet fuq l-istima, il-prezz awtomatikament jiżdied u dħul tal-gvern jiżdied riżultat ta' dan. Dan kollu kien deskritt bħala ġust mill-konsulenti ta' Deloitte li ħadmu fuq dan il-proġett. Nemmnu li l-valutazzjoni li ħriġna u konkludejna naħseb huwa fair market value u jirrifletti il-valur reali tal-Mixed Use Development Project li huwa envisaged għal proġett fl-ITS. Il-proġett ta' City Center se jara investiment ta' €300 miljun mill-privat u fl-ewwel 10 snin għandu jkollu effett ta' €800 miljun fuq l-ekonomija Maltija.